L-Iskola Medja tal-Ħandaq fih dan il-kulleġġ ta' San Ignazju nediet żewġ proġetti li se jkomplu jgħinu lill-istudenti fl-edukazzjoni tagħhom. L-ewwel proġett jismu Il-Ħitan jitkellmu, fejn il-ħitan tal-kuriduri f'din l-iskola inbidlu f'temi edukattivi. Fost dawn hemm ħajt li jfakkar il-leġendi Maltin ieħor bl-ortografija Maltija, il-proċess tal-kitba u anke ħajt li juri l-kitba ta' xi wħud mill-poeti u kittieba Maltin fosthom Oliver Friġġieri u Duncan Bsajla. Il-kap tal-iskola Dr. Maria Montebello semmiet is-sitt prinċipji li dawn il-proġetti huma msejsa fuqhom. Illum f'din l-iskola il-ħitan tagħha ħadu l-ħajja. Fil-fatt illum qegħdin invaraw proġett interessanti ħafna msejjaħ Il-Ħitan jitkellmu fej propju qegħdin enfasizzaw mhux biss fuq binja imma fuq pedagoġija u metodoloġija. Sejsa fuq prinċipji ewlenin li t-tfal jirriċerkaw, jinvestigaw, ifittxu, jistaqsu, jaħsbu u jaħdmu flimkien. It-tieni proġett iġib l-isem ta' Future Classrooms, fejn il-klassijiet f'din l-iskola ġew mamra bl-aktar mod teknoloġiku, ħaġa li se tejjeb ukoll il-kwalità tal-edukazzjoni għat-tfal. Għal dan, il-Ministru għall-Edukazzjoni Justin Caruana spjegat l-importanza ta' inizjattivi bħal dawn. Aħna nitkellmu fuq edukazzjoni għal kulħadd u dawn huma żewġ proġetti li ħajjnuna nilħu dawn il-għanijiet. Meta qed nitkellmu fuq il-Future Classrooms, jiġifieri li nużaw it-teknoloġija diġitali biex noħorġu iktar il-ħiliet tal-istudenti tagħna u ngħinuhom iktar permezz tat-teknoloġija joħorġu l-potenzjal tagħhom. L-Għaqda tal-Malti fl-Università wkoll kellha part importanti f'dan il-proġett kif qed tara li l-lingwa Maltija tiġi preservata u użata miż-żgħażagħ.